Din il-ġimgħa l-luqin qed jiċċelebraw il-festa tal-Patrun Sant'Andrija. Għalhekk One News tkellem ma' St Andrews Band Fireworks Factory fiħdan l-għaqda mużikali Sant'Andrija u ma' St Andrews Fireworks Factory fiħdan is-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni minħabba x-shows tan-nar li preparaw għal-lejla. Tkellimna ma' Andrej Zammit, membru ta' St Andrews Band Fireworks Factory fiħdan l-għaqda mużikali Sant'Andrija, fejn spjega kif il-lejla għal-ħabta tad-disa mit-Triq il-Gudja ħalluqa jibda il-Pyro Musical li tul daw l-aħħar snin dejjem kompla jikber. B'dan mistenni jdum madwar 23 minuta fejn jinkludi mużika varja. Ma dan l-ispettaklu se jkun hemm ukoll set mortali tradizzjonali Maltin li jinkludu beraq pront, beraq tal-kulur, mortali tal-kulur u mbagħad se jkun hemm il-gran finali tal-Pyro Musical eluq kbir. Wara nintaqgħu il-pjazza biex konna tluħ tal-istatwa ta' Sant'Andrija u il-konklużjoni tal-marċ u wara l-marċ konna din is-sena il-nar tal-art mekkanizzat. Nisperaw li il-pubbliku Malti u dawk it-turisti barranin jipparteċipaw u flimkien nieħdu gost b'dak kollu li għandha x'toffri l-piroteknika Maltija. Il-licensee tal-istess Kamra tan-Nar, Karl Karaki, spjega l-mortali li se jkun hemm għada waqt il-ħruġ tal-vara ta' Sant'Andrija mill-Knisja. Fis-7:30 ikollna l-ħruġ, tikkonsisti kaxxa tal-ħruġ spettakolari. Umbat naħarqu għal-ħabta ta' 9:15 flaxija. Umbat nagħlqu nikkonkludu bi blalen kbar u sfejjer ikunu għal-ħabta tal-10:15. One News tkellem ukoll ma' Damien Bsajla, membru ta' St Andrews Fireworks Factory fiħdan is-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni. Huwa spjega kif għal-ħabta tad-9 tal-lejla se jibda x-show tan-nar bħarqa tradizzjonali ta' mortali fejn hemm il-fuq minn 100 mortal ta' 8 li huma rinomati għalihom. U mbagħad wara ikun hemm l-ispettaklu ta' ħafna blalen li jikkonsistu fi blalen ta' 6 u jiqpaw tilajn. Naħarqu minn l-wiet ta' Garibaldi, in-nar jidher minn ħafna bnadi, dak li jkun jista' jiġi l-pjazza u jgawdi x-show minn hemm u fl-istess ħin jista' jkompli jgawdi l-andament tal-festa għax ikun fiċ-ċentru tar-raħal. Spjega kif dan ix-show tan-nar se jkun segwit minn marċ bit-tluħ tal-istatwa tal-Anġlu fil-pjazza. Għada mbagħad fis-7:30 fi ħruġ tal-vara jkun hawn spettaklu wkoll ta' diversi mortali u blalen eċetera, tal-beraq eċetera, u mbagħad fil-għaxija jkun hemm idħul nagħlqu l-festa l-istess diversi blalen u diversi qasmiet ta' sfejjer eċetera ta' diversi iżin.